Jena rejta u jena ġejta biex nikxef il-boron fuq dik il-porċinella ta' Mary u noħroġ il-verità għal darba għal dejjem. Goffa bħal montun fil-pjazza kull-jum, bewla taħta tamil kull-jum malli tqum. Min semmija Mary ħaqqu li tbarrigan għax tant kem tajtu tmeri qas papapagan. Min ħażin allar naħseb tixoqar biex ta' 22 sena ġanda sitt tfal. TV m'hemmx id-dar miskien illi żar raġel ġdid kull ġimgħa tal-inqas żommu għal xahar. Mara ħażina, mara falsa, mara tal-ieħu, mara vojta. Mara ħażina, mara falsa, mara tal-ieħu, mara vojta. Mara ħażina u mara falsa, mara tal-ieħu, mara vojta. Mara ħażina u mara falsa, mara tal-ieħu, mara vojta. Kull nar ta' ħamis appuntament mal-qassis mur tirranġalu l-kullar skuża biex tmislu l-qmis. Mara rħisa bla fondi tixtri kollox mill-monti jekk inti biss tinduna tkun tista' tellak il-qorti. Tajrek kemm int kera qalbi ħareġ ġol-mera jitfall bla disċiplina u dina 100% biex toħroġhom mill-kantina bil-fors li b'xi katina u nerġa' ngħidlek Aziza Mary. Mara ħażina, mara falsa, mara tal-ieħu, mara vojta. Mara ħażina u mara falsa, mara tal-ieħu, mara vojta. Mara ħażina u mara falsa, mara tal-ieħu, mara vojta. Mara ħażina u mara falsa, mara tal-ieħu, mara vojta. Dażek ħajjejt. X'inhi żlużana? Id-dur fuq il-bit tal-kaċċatur hemmhekk issibu żgur perspettiva differenti minn distanza ħares mill-lenti dejjem tilbes l-istess penti dina żgur mhux attrajenti rispett kbir għax konfidenti qatt ma jinbidlu daw l-elementi. Mary joqgħod naqa' kwieta il-kaċċatur huwa jiena Jason it-tifel ta' Rita int fejn ommi isek fidila. Mary meta ħriġt ma' bintek ma kontx naf li tiġi minnek indunajt mill-vuċi tagħha xtejġ kemm teqret meta tparla. Mary naqa' fuq tiegħek qas familtek mhux se jibqgħu miegħek il-pjazza kulħadd jinsik u laqqas sejdi mhux se jaħseb fik. Mary is-silħin sarja bilek iżomm mal-punġa magħna x'terremot se jkun f'dil gżira żven prepara l-pinna u r-rima.